Kienet mewġa ta' sħana li matula tkejlet l-ola temperatura li ġiet reġistrata matul ix-xahar ta' Lulju fl-aħħar mit-sena 43.3 gradi Celsius. Din it-temperatura rekord tkejlet is-sibt li għadda u kienet 0.5 gradi biss anqas mill-ola temperatura li qatt tkejlet fil-Gżejjer Maltin, jiġifieri dik ta' 43.8 gradi Celsius irreġistrata f'Awwissu tal-1999. L-ewwel mewġa ta' sħana għal din is-sena bdiet nhar il-ħamis meta dakinhar it-temperatura telet għal 38.1 gradi Celsius. Għalkemm l-għada t-temperatura niżlet għal 36.8 gradi, din xorta waħda baqgħet 5 gradi Celsius aktar mit-temperatura medja massima għax-xahar ta' Lulju, jiġifieri 31.7 gradi Celsius. Minn dakinhar it-temperaturi baqgħu ogħla minn 38 grad u fl-aħħar 3 ijiem l-ogħla temperatura mkejla mill-Uffiċċju Meteoroloġiku baqgħet dejjem il fuq minn 42 gradi Celsius. Dan immarka wkoll l-ewwel darba fir-rekords tal-Uffiċċju Meteoroloġiku li t-temperatura qabżet 42 grad għal 3 ijiem konsekuttivi, tant li l-Uffiċċju Meteoroloġiku kellu joħroġ twissija ħamra, jiġifieri l-ogħla grad ta' twissija. Din il-mewġa ta' sħana ġiet ikkawżata minn żona ta' pressjoni għolja li kienet ġejja mill-Afrika ta' fuq saċ-ċentru tal-Mediterran. Biex issa it-temperaturi se jinżlu aktar qrib it-temperatura medja għax-xahar ta' Lulju bejn 33 u 35 gradi Celsius.